Fl-ewwel 6 xhur tas-sena kienu b'kollox 13,795 applikazzjoni għal riċerka mal-Aġenzija tar-Reġistrazzjoni tal-Artijiet bl-Aġenzija tistma' li sal-aħħar tas-sena jkunu daħlu kważi 27,000 applikazzjoni. Dan qalet huma TVM News il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija il-Perit Michel Piccinino. Hija qalet li l-applikazzjonijiet simili mal-Aġenzija jsiru minn nutara waqt li jkun għaddej il-konvenju u xi kultant anke minħabba l-applikazzjonijiet ta' self. Ir-riċerki li tindikanna żewġ affarijiet u naħseb dis-sena huma da żewġ affarijiet. Waħda li hemm żieda fit-trasferimenti tal-proprjetà u allura żieda fil-konvenju u allura żieda ta' dawk il-proċessi. U l-oħra li rajna wkoll din is-sena aħna minna xi tibdil fir-regolamenti li applikaw għal meta tiġi ir-reġistrata proprjetà. L-Aġenzija qed tara li se jkollha 50,000 site plan uffiċjali wara li fl-2022 ħadmet fuq 43,658 pjan ta' siti u fl-2023 fuq 44,242. Dawn jintużaw għal reġistrazzjoni ta' proprjetà u anke l-proċessi differenti bħal trasferimenti oħra u ħlas ta' taxxa. Matul il-xhur li ġejjin se naraw rieħol enormi f'dak is-servizz. L-site plan se tkun updated għal-dik li hija l-aktar waħda ġurnata fuq livell nazzjonali u anke l-possibilità li inti tkun tista' tiddownloadja u tipprintja s-site plan inti. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija qalet li jkun hemm proċess li permezz tiegħu jiġu studjati l-applikazzjoni għal reġistrazzjoni ta' artijiet b'total ta' kważi 7,000 applikazzjoni li ġew approvati fl-ewwel 6 xhur tas-sena.